Is-sit popolari CNN Travel ikklassifika lil pajjiżna mal-aqwa 15 il-destinazzjoni madwar id-dinja għal festi tal-miliet. Raġuni ewlenija għaliex Malta intgħażlet mal-aqwa 15 fid-dinja jew minħabba it-tradizzjonijiet varji li għandna relatati ma' dan iż-żmien ta' festi. Fost dawn hemm il-presepi li huma parti integrali mill-miliet f'pajjiżna. Entużjasti tal-miliet jibdew jaħdmu fuq il-presepji tagħhom minn xhur qabel sabiex meta jasal ix-xahar ta' Diċembru jagħmlu l-wirjiet bil-presepji. Is-sit internazzjonali semma wkoll id-dwal u t-tiżjien tal-miliet fit-triq prinċipali tal-belt flimkien mal-attività annwali ta' Fairyland fid-daħla tal-kapitali. Is-CNN qal ukoll li waqt l-avvent tfal u żgħażagħ jingħaqdu flimkien quddiem il-Konkatedral ta' San Ġwan jikkantaw l-għanijiet tal-miliet fost l-attivitajiet li jkun hemm f'dan ix-xahar fil-Belt Valletta. Wieħed jista' ukoll iżur il-Malta Toy Museum b'wirja li tinkludi bosta pupi u ġugarelli tal-miliet. F'din il-lista ta' dan is-sit segwit minn bosta fid-dinja isemmi lil Malta flimkien ma' bliet oħra bħal Lapland fil-Finlandja, Strasburgu fi Franza u Nuremberg fil-Ġermanja.